Lura tletax-il sena, propjament fl-2006, il-kantanta popolari Christabel Borch kienet treppet dan il-festival Anja tal-Poplu Żgħażagħ. U llum bi-pjaċir nilqawha fostna! Grazie Christabel tal-qajt l-istadina tagħna. U proset il-kantanti kollha tax-show sabiħ li tawna, kif ukoll tal-kompożizzjonijiet sabiħ li kienu li smajna l-lejla. X'tiftakar dwar is-sem tiegħek fil-Festival Anja tal-Poplu Żgħażagħ, hekk x'kienet l-esperjenza tiegħek? Mela, niftakar inpoġġu bil-qiegħda biex meta ktibna l-kanzunetta għaw il-kompożitur li qed hawnhekk fostna, Mark Twitter Lukas, ningrazzjah minn qalbi kif ukoll Chris Azzopardi. Li kitbu din il-kanzunetta li tant kienet għall-qalbi u ġifieri ma kellix idea li stajt nirbaħ, niftakar fejn kien il-post, niftakar x'kont qed nagħmel meta jgħidu r-riżultat. Imma ngħidu, aħjar le. Ifimni, kont għadni kif sirt teenager, ġifieri kont imqarċa nara. Inġibt il-Masters fl-Accountancy. Kif rnexxilek laħaq mal-istudju u mal-karriera tiegħek fil-kant? Mela, meta ddeċidejt li nkompli bl-istudju tiegħi fl-Università ta' Malta, kont għamilt patt miegħi nnifsi li ovvjament l-iskola tiġi l-ewwel, però ma stajtx nieqaf minn dak li dejjem oġobni nagħmel, jiġifieri li kienet il-mużika. Kont naħdem f'erba' postijiet differenti. Kont nlaħħaq mal-mużika u kont nistudja. U gradwajt, għall-grazja tal-ħanin Alla, għamilt it-teżi, jiġifieri jekk għamilta jien jagħmilha kulħadd. Time management. U taħseb li dal-festival kien strumentali fil-karriera tiegħek? Jiena nista' ngħidilkom li meta ħadsem dan il-festival li kien wieħed mill-unika dak iż-żmien festivals Maltin li stajna inkantaw bil-lingwa tagħna. Naħseb fetaħ li bibin ġodda u bdejt nieħu l-karriera tal-mużika aktar bis-serjetà iktar minn qatt qabel. U allura tadilhom messaġġ il dawn il-finalisti kienna lejla u dawk il-ħafna oħra li baqgħu lura milli juruna l-kapaċitajiet tagħhom dal-festival. Mela, l-ewwel nett kulħadd bravu, ġifieri kull minn smajt il-lejla kien hemm destiny ħdejja bdejt nidilha illuha kemm għandha ħena sabiħ. L-għami kemm taf, vera bravi. Naħseb imbidel ħafna talent kiber ħafna f'pajjiżna. Ngħidilhom biex ma jagħtaw album qatt hija mhijiex ħaġa faċli li tasal fejn tittasal, imma jekk ikollok willpower u ovvjament tkun lesta li taħdem, tasal żgur. U proset lil kulħadd ovvjament. U forsi tkellimna ftit wara messaġġ tal-kanzunetta. Mela, l-kanzunetta kien jisima l-kankan tal-lejla. Aċċettani kif jien u titratta dwar ovvjament pal-isem tal-kanzunetta li taċċetta persuna kif inhi ma tkunx tibdilha. Importanti li ma tħalli l-ħadd ibidlek kwalinkwa jekk hux girlfriend, boyfriend, ħabib, anyone. Kun persuna li jint u dejjem hemm fik innifsek dik hija. Dak huwa l-messaġġ tal-kanzunetta. Saċċultajt, ta? Għaddu għom t-naqra ma' l-flash, ġejt naqra. Grazie, Melahi. Grazie ħafna, Christabel. Issa nistiħnet kantana kanzunetta rebbieħa tat-tini edizzjoni tal-Festival Anja tal-Poplu Żgħażagħ. Fuq kliem ta' Chris Azzopardi u mużika ta' Mark Spider Lukas, il-kanzunetta Aċċettani kif jien. Grazie. Shahad
fil-qrib sabiex jurini tri it-tajjeb li jinnishtin mort fejn mort min jifnishtat dor fejn dort min jismanishtat ġejtint fil-qrib fik jinsit-tabib int-kellimni ma trix bid-dini taċċettani trit shahad li kunta jit zozia spihayen irrit mort vein mort min yifnish dat tor vein gort min yismanish dat jit int filri fikin sit habib int kelimni matrich bit Tachetani kif yin Attaq liin Jaitint filrib Fikin sift habib Int kelimni Matrich bidilni Tachetani kif yin Min yifim nishtat Shtat, shtat, shtat Min yisma nishtat Grazie Grazie hafna, Christabel